Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jrid li l-konsilliera tiegħu iħallu t-timbru nazzjonalista fil-lokalitajiet kollha ta' Malta u Għawdex. Meta s-sibt filgħodu kienet jindirizza lill-kandidati tiegħu għall-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu, Gonzi ippreżenta dak li sejjaħ bħala il-programm tal-partit tiegħu għal dawn l-elezzjonijiet. Jien biss wara li sar magħruf li waħda minn kull 5 persuni jew 84,000 individwi f'pajjiżna tgħixu f'riskju ta' faqar, il-Prim Ministru qal li l-ħidma tal-kunsilliera tiegħu trid tkun immirata biex taqdi lill-familji. Lorenz Gonzi għamel enfasi kbira fuq il-fatt li l-kandidati tiegħu huma kollha nisserji u ta' integrità. Din id-dikjerazzjoni iżda tistona mal-fatti li ġew żvilati fl-aħħar sigħat dwar il-kandidatura nazzjonalista f'Ħal Safi. F'din il-lokalità Lorenz Gonzi aċċetta lil Alexis Kallus li huwa wkoll in-neputi tiegħu biex jikkontesta l-elezzjoni tal-10 ta' Marzu f'isem il-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar snin Kallus mhux biss għad dokumenti razzisti, iżda għen ukoll f'attivitajiet tal-mexxej tal-lemin estrem Norman Lowell, waqt li kien stqar ukoll li jaqbel mad-deċiżjoni li nies ta' twemmin Laburista jindifnu fil-miżbla. Għal-Prim Ministru Lorenz Gonzi iżda l-kandidati kollha tiegħu għall-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu, inkluż Alexis Kallus, huma nies li jirrappreżentaw il-valuri tal-Partit Nazzjonalista. Fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru m'għamel ebda referenza għal fatt li l-Gvern tiegħu fil-jiem li għaddew ħa deċiżjoni li jnaqqas il-budget allokat lill-Kunsilli Lokali bi €250,000. Għat-tieni darba f'ġimgħa l-Partit Nazzjonalista ma bax stedina lil One News biex jattendi għal din l-attività. Aktar kmieni din il-ġimgħa One News ma kienx mistieden ukoll meta Lorenz Gonzi ippreżenta n-nomina tiegħu lil Pawlu Borċ Olivier biex jerġa' jkun ikkonfermat kap nazzjonalista. Fl-istess ħin, f'żewġ okkażjonijiet wara xulxin fl-aħħar jiem, il-Prim Ministru stieden b'mod urġenti lil mezzi tax-xandir fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja, iżda imbagħad ma ċċettax li jieħu mistoqsijiet mingħand il-ġurnalisti.